Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-Mulej waslet lil Ġona u qallu: Mur f'Ninwe l-belt il-kbira u x'għandri li ngħidlek jien. U Ġona qam u mar f'Ninwe kif qallu l-Mulej. Issa Ninwe kienet belt kbira l-aħħar, trid 3 ijiem biex timxija. Ġona kif daħal il-belt beda ġurnata mixi, ixandar u jgħid: 40 jum ieħor u Ninwe ssir ħerba. In-nies ta' Ninwe emnu falla, nedew sawma u libsu l-xkejjer, mill-kbir saż-żgħir. U Alla ra x'għamlu, kif reġgħu lura minn triqthom il-ħażina, u Alla raġa' bdielu mid-den il qal li kien se jagħmlilhom u ma għamlux. Triqatek Mulej għarrafni, triqatek Mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Triqatek Mulej għarrafni. Ftakar fil-ħnina u t-tiba tiegħek, għax huma minn dejjem Mulej. Inti tajjeb Mulej, ftakar fija skont it-tiba tiegħek. Triqatek Mulej għarrafni. Tajjeb u sewwa l-Mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lil-fqajrin it-triq tiegħu. Triqatek Mulej għarrafni. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lil-Korintin. Dan ngħidilkom ħuti, iż-żmien qsar. Ħajkunu mela dawk li għandhom mara, bħalli kieku m'għandhomx. Dawk li jibku, bħalli kieku ma jibkux. Dawk li jifirħu, bħalli kieku ma jifirħux. Dawk li jixtru, bħalli kieku m'għandhom xejn. Dawk li jgawdu d-dinja, bħalli kieku ma jgawduwiex. Għax is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Allelujja, Allelujja, iż-żmien huwa mitmum u s-salta ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Allelujja, Allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilja jxandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Waqt li kien għaddej ma' xatt il-baħar tal-Galilja, lemaħ lil xmum u l-ħuħindri qegħdin ikalaw ixbik fil-baħar għax kienu sajjieda. U Ġesu qalilhom: Ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu xbik u marru warah. Wara li mexa ftit ieħor ra lil ġagbu ta' Zebedew u lil ħuħ Ġwanni fid-dajsa qegħdin isewwu xbiek. U minnu fih sejħilhom. Huma telqu lil missierhom Zebedew fid-dajsa mal-lavranti u marru warah. Dan t-tielet ħadd ta' matul is-sena. Waqt li ħafna jaħsbu li l-Kristjaneżmu u biss setta regoli għal min irid jgħix tajjeb, fil-verità dan jinżel iktar fil-fond minn hekk. Hekk naraw fil-ktieb ta' Ġona. Alla sejjaħ lil Ġona biex iwissi lin-nies tal-belt ta' Ninwe ħalli jibdlu triqathom. Minflok, Ġona prova jitbiet minn hemm bil-baħar, imbagħad il-ġifen spiċċa f'maltempata qawwija lilu ta' fuq il-baħar u beletu ħuta kbira. Dan juri kif il-koll kemm aħna msejħin għal xi missjoni speċjali u l-let tagħna lil Alla tħalli konsegwenzi koroħ fuqna u fuq l-oħrajn. Alla jinsab kullimkien. Mhux se jġalna nagħmlu xi ħaġa, imma lanqas nistgħu naħarbu minnu. Meta Alla ħalla ħuta tibla lil Ġona, kien qed ifakru li għandu jċedi u jafda fil-Mulej flok jipprova jikkontrolla hu. Maħniex aħna fiċ-ċentru tal-ħajja u maħniex insara biex inkunu sew aħna biss, imma biex nagħmlu r-rieda ta' Alla kif jagħmel Ġona wara l-besqitu l-ħuta. Spiċċa biex salva l-belt billi kkonvinċihom jindmu. It-tieni qari ukoll jinstema' stramb Pawlu jikteb: Is-sura ta' din id-dinja għad tgħaddi. Xi jrid jgħid? Dan juri li l-esperjenza li Pawlu għamel ta' Ġesu bidlet għal kollox il-mod kif kien jara d-dinja. Kristu rxoxt u l-ewwel wieħed f'dinja ġdida. Fil-Vanġelu, Ġesu nnifsu jgħid: Iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Qed jitkellem fuq dinja ġdida u mhux biss xi tagħlim ġdid jew setta regoli. Din id-dinja issa immarkata minn mod ġdid ta' kif naħsbu li jwassal għal bidla ta' qlubna jew metanojja. Ħelsien mill-mewt u sħubija fil-ġisem ta' Kristu.
Għalhekk, aħna msejħin inkunu iktar minn persuni twajba. Alla jrid jibla dnubna u jobżoqna bħala nies f'dinja ġdida, immexxija minn sultan li ġie msallab u qam mill-mewt għalina. Flok naħarbu mis-sejħa tagħna, ejjew inħadnu l-missjoni tagħna bħala membri tas-Saltna ta' Alla. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!